Dan il-program se jitwassal lilkom bix-xewqa t-tajba ta' Obelisk Auctioneers, Recoup, The Maltese Antiquarian, Times of Malta, Studio 7. Nilqakom għal program ieħor mis-sensiela l-irkant bħalma nagħmlu soltu dan il-programm huwa mimli features fuq oġġetti differenti dak li għandu x'jaqsam ma' antikitajiet u anke kollezzjonijiet ta' interess. Fil-fatt dan il-programm se jibda b'kollezzjoni partikolari ħafna li qed tieħu ħsiba l-Fondazzjoni Weird Artna. Qed nitkellem dwar kollezzjoni li titratta oġġetti li kollha ġejjin mit-Tieni Gwerra Dinjija u kif affettwat lill-parentela tagħna li kienet tgħix f'din il-gwerra. Fil-fatt hemm diversi oġġetti interessanti li żgur ħafna minna qatt ma ltaqgħu magħhom f'ħajjithom. Barra minn hekk mal-irkanta turtana Pier Grek Pillow se nkunu qed nevalwaw diversi oġġetti fosthom figurina tal-bronz li kienet maħduma mill-artist Antonio Shortino. Sa narawha wkoll eventwalment f'dan il-programm tiġi irkantata. Ir-restawratur huwa preżenti wkoll f'dan il-programm fil-fatt Paul Muscat se jkun qed ikellimna dwar il-frames, il-gwarniċi partikolari li għandna nażlu ma' pitturi u arti partikolari. Kemm biex insebħu dik l-arti partikolari kif ukoll biex nibżgħu għaliha. Ovvjament dan huwa aktar fil-programm tal-lum. Ninsabu il-Birgu, il-Belt Vittorjoża u tissejja hekk mhux tabxejn għaliex fit-Tieni Gwerra Dinjija din kienet waħda mill-iktar bliet fil-Kottonera li kienu attakkati minn kollox, minnaħa tal-ajru anke minnaħa tal-baħar. Miegħi llum għandi l-chairperson tal-Fondazzjoni Weird Artna, Mario Farrugia, grazzi Mario talli il-qajtna hawnhekk fil-Mużew tal-Gwerra, hawnhekk ninsabu fil-Birgu il għaliex fil-qalba tal-Birgu stess għaw dan il-Mużew iddedikat kollu kemmu kollezzjonijiet privati, diversi kollezzjonijiet li t-tieni gwerra dinjija. Mario, għaliex kien l-iskop li dawn il-kollezzjonijiet kollha jinġabru hawnhekk? L-ewwel ħaġa aħna rrid ngħid li bħala fondazzjoni meta għamilna dan il-mużew ma rridniex nagħmlu replika tal-Mużew Nazzjonali tal-Gwerra. L-iskop kien li nagħmlu xi kompletament differenti li tkun iddedikata lit-tieni gwerra dinjija, però fl-istess ħin tifok iktar fuq il-ħajja, l-aspetti tal-ħajja ta' kuljum tul dak il-konflitt. U għażilna il-Birgu għaliex. Aħna ħassejna illi il-Kottonera ma kien hawn xejn li jfakkar dak iż-żmien illi fil-verità it-tliet tibliet għalgħu xeba kbira mill-ajru sewwa u propju l-fakru. Allora ħassejna kellna nagħmlu propju dan il-mużew hawnhekk. U anke is-sit, is-sit intgħażel biskop ukoll. Irrid ngħid hawnhekk l-ewwel ħaġa. Qabel ma bdejna aħna l-Kunsill Lokali tal-Birgu kien għadda fix-shelters illi hawn għawtat. Kien sar proġett kbir dam dan ftit ta' snin, però ħareġ preġġu kbir imbagħad. U dan ix-shelters tal-gwerra kienu fil-fatt inbdew mil-Pulizija għaliex aħna fejn qegħdin aħna hawnhekk kien hawn proprju fil-kamra hawnhekk kien hawn il-kappella tal-qassar pulizija. Però barra l-Pulizija hawnhekk kien hawn ukoll is-servizzi tal-Re Precautions, kien hawn numru wkoll ta' uffiċċju oħra tal-gvern li eventwalment matul gwerra da ġifieri tul gwerra inġabru kollha hawnhekk. Raġuni kienet li hawnhekk fil-foss kien hawn popolazzjoni kbira ta' nies illi kienet tajf dawn ix-shelters li hawn ħarfrin propju fil-foss tal-Birgu. Hawn 99 bokka hawnhekk. Illi dawn jiġifieri 99 bokka tista' tgħid ħafna minnhom huma privati, jiġifieri shelter żgħar, però moħħ minnhom mhux daqshekk żgħar. U allura dan in-nies rridu jkunu attenduti b'servizzi pubbliċi u affarijiet bħal dawn. Ġifieri hawnhekk dan ix-shelter li hawn taħt mhux sempliċiment shelter komuni minn dak tal-gwerra, però imbeda l-Pulizija. Aktar tard GSTs u miegħu kienu fil-fatt provdew ukoll spazji fejn ikun hemm uffiċċji pubbliċi għas-servizzi li kien hemm bżonn ta' relief pereżempju u affarijiet bħal dawn. Tinsiex dak iż-żmien meta n-nies qegħdin jitilfu darhom, ħafna nies ma kellhomx aqas riżorsi. U dawn naturalment rridu jkunu provduti. Minħabba li hawnhekk kien il-preżenza kbira ta' nies, kien inħass illi propju hawnhekk jinfetħu dawn il-faċilitajiet. U dik kienet ir-raġuni għalfejn. Għalfejn intażel hawnhekk. Hawnhekk. U kif diġà kont qed ngħid,
dana l-origini ta' dak li qed għamilna hawnhekk aħna imbeda fil-fatt mill-Kunsill Lokali tal-Birgu illi naddaf il-shelters ta' l-inżabu taħtna u mbagħad gradwalment biftehim magħna konna laħaqna ftehim fl-2004 biex dawn il-shelters niftħuhom kuljum. U fil-fatt bdejna niftħuhom, kellna kamra waħda, mbagħad minn kamra waħda. Bnejna l-mużew li għawlu. Mish najdu kollox, kien hawn interess anka mill-Poplu Ġenerali Malti li fl-attivitajiet tagħkom speċjalment wirtadna u anka l-Kunsill Lokali tal-Birgu għaliex għandu mertu f'dan kollu, kienu jattendu għal dawn l-affarijiet. Però meta tara daw il-kollezzjonijiet illum, jiena sakemm konna qegħdin nippreparaw biex niġbdu daw il-filmati, kont impressjonata ħafna. Ġifieri hawn diversi kollezzjonijiet li anka jekk tagħti ħarsa ħafifa jdaħluk fil-ħajja ta' dak iż-żmien. Proprju Mario, kif inġabru hawnhekk dawn il-kollezzjonijiet, minn fejn ġejjin? Ara, il-kollezzjoni li għandna f'dan il-mużew hija kollezzjoni rikha ħafna, mhux qed ngħidha għax jiena. Nele, tinħas anka mill-filmati li qed jaraw. Però hawnhekk hawn kollezzjoni li hija rikha ħafna. Inġabret tul medda ta' 30 sena, ġiet minn ħafna sorsi differenti, ġiet minn ħadd individwi li ddonaw lill-fondazzjoni. Ġiet minn irkantijiet, għaliex aħna kemm Malta u kemm barra, għaliex hija policy tal-fondazzjoni l-affarijiet li huma marbutin ma' Malta, jekk ikunu joħorġu għalbejn barra minn Malta, nippruvaw nġibuhom Malta. U barra minn hekk naturalment hemm affarijiet oħra li nxtraw. Nxtraw ġifieri minn għand dealer, mhux minn irkant, però dejjem għax l-oġġett ikollu rabta mal-pajjiż sewwa. Aħna ma nxux bl-għaddoċ, ovvjament għamlu ħafna ricerka. Ovvjament għandkom ir-riċerka, għandkom l-istudjużi tagħkom li jikkonfermawkom l-autentiċità wkoll tal-oġġett. Għandna ħafna hemm xi kun l-oġġett, nkunu rridu narawh u rridu nkunu nikkonfermaw li dan fil-fatt għandu rabta ma' Malta. Dak li ma jkollux rabta ma' Malta għaw xi ftit affarijiet żgħar, però jkunu rappreżentattivi. Xorta sinifikattivi għall-istorja. Kont tirrappreżenta xi ħaġa li otherwise inti m'għandekx, qed tifhem. Però dak li għandna hawnhekk huwa kollu intenzjonat illi l-viżitatur jurih l-aspetti kollha tat-tieni gwerra dinjija. Fil-verità sewwa qed tgħid għaliex malli tidħol jiena interessawni immens żewġ biljetti permessi jekk ministera żball biex tidħol ġo shelter. Ġiri dan in-nanni tagħna l-buznanni tagħna u sprobli kellhom minnhom. Ekku, ekku. Qed tgħix il-ħajja, tgħix il-ħajja. Affarijiet li sejdilhom li huma stramberiji. Għandna jinna f'aħna għandna kalendarju. Illi tawna persuna illi l-lum għadux maħna illi użaħ u personali u kien membru tal-King's Own Malta Regiment fil-fat speċjal komandant reġiment illi fl-1940 kien għadu leftenent da second leftenent anzi kien għadu u propju ma tafaqqat il-gwerra beda jniżżel da ġurnata f'kull kaxxa ta' dan il-kalendarju u dal-kalendarju tawlu il-suppliers kienu Grimberg dak iż-żmien madonx jeżistullhom kienu fejn kont mhux l-uniformi insomma. U da tawlu ta' fejn tinti ġili tmu. Bħal ma jtux xi ħaġa l-kalendarju. Dak taħdal kalendarju. Kalendarju da sammu u d-dokument tal-gwerra kollha fuq. Da fil-fatt wieħed mill-affarijiet prezzjużi illi għandna f'dan il-mużew. Prezzjużi mhux għax magħmul mhux materjal prezzjuż. Imma l-kontenut fih hija l-esperjenza diretta umana. Eżattament. U hawnhekk dak l-iktar ħaġa li aħna ffukajna fuq, affarijiet li għandhom rabta mal-persuna. Jinna, pereżempju hawnhekk fejn qegħdin għanna ħafna affarijiet, sewwa warajja hawnhekk hawn uniformijiet li kienu ta' Captain Xwiereb, pereżempju. Dawna għalkemm huma ta' wara l-gwerra, dan addonatom fil-fatt il-mara tiegħu wara li hu ħallina, sewwa. U għana ħassejna li għalkemm mhumiex tat-tieni gwerra dinija, ridna li nagħmlu preżenza ta' reġiment li ta' sem kbir fid-Diviża ta' Malta. Qiegħed fil-fatt fejn ir-Royal Artillery hawnhekk. Hawnhekk għandna fil-fatt għandna biċċa dedikata ir-Royal Artillery. Għaliex il-gwerra ta' Malta ntrebħitx biss mill-Air Force, intrapet ukoll mis-suldat illi ħadem sewwa partikolarment l-artillerija illi waqgħet ħafna u ħafna ajruplani wkoll. Fil-fatt, Mario, din kurzita li għandi, ħafna mill-oġġetti li għawan konformijiet nafu ta' minn kienu. Hawnhekk ħafna tista' tgħid. Storja. Xi 80% tal-affarijiet li għandna kollha għandhom rabta diretta ma' persuna. Qed tifhem kifet l-ewwel hawn xi affarijiet ovvjament ikunu ġew mingħajr konnessjoni, però ovvjament aħna nkunu nafu x'numa. Il-Maltin u l-Barranin issa l-interess tagħhom naf li ħafna u ħafna nies jattendu hawnhekk, ġifieri matul is-sena kif konet ngħidu qabel jiġu madwar 45,000 ruħ u bir-raġun jiġu, jalla n-numru jkompli jikber għaliex hawn diversi oġġetti li jaffaxxinawk. Ikun hawn persuni li jiġu li jintebħu li jisma' għandhom oġġetti li huma ta' valura hawnhekk u forsi ħallu. Aħna kif qed fil-fatt fil-bidu l-kollezzjoni tagħna bniet propju
fil-bidu għek bdiet għansin, n-nies li jiddonaw. Illum, ħafna nies jiġu għawnek jgħidu iva, jintaf xand, id-dar għattifem għadha l-affarijiet. U ituna ħafna affarijiet n-nies. U aħna għadha l-affarijiet ovvjament li namlu jgħana sebuħom. Il-polisi tagħna hija mhux inżommhom fi xaxin u fil-kaxxi, noħorġuhom ħajrahom in-nies. Fil-fatt wieħed mill-kumment li dejjem jgħidu fuq dal-mużew li huwa mużew imballat sewwa. Ela għaliex illum il-policy ġenerali fil-mużewijiet jew l-inqas ftit tasbin li raġgħet qed tinbidel, kienet li inti tmur għal minimu u jekk jista' jkun taseb xi ftit affarijiet. Ela l-idea kienet li mhux kulħadd ikun daqshekk interessat. Filosofija tagħna hija totalment differenti. Aħna nemmnu fil-kunċett antik tal-mużew, fejn inti għandek depozitarju wkoll. Ġifieri għandek l-interpretazzjoni importanti. Però inti għandek ukoll. Hija spjegata tajba ħafna u ċinema b'kollox. Ekku, però inti għandek ukoll għandu jkollok il-faċilità tad-depożitu fejn inti għandek l-affarijiet illi qegħdin iddepożitati f'dak il-post fejn bniedem jista' jmur jaraħ. Il-viżitatur għal kont klaru ta' xi ngħid sewwa mhux bil-fors huwa daqstan ġeneriku. Hawn min interessat f'ħaġa hawn min interessat f'oħra. Ġifieri aħna l-missjoni tagħna f'dan il-mużew li nolqtu nies differenti. Jina, Mario, nixtieq nitkellem fuq ħafna oġġetti li jew hawnhekk, però żgurt impressjona ħafna is-search light li hija enormi ħafna. Dan ma ġembna nserta għaw dan il-karru tal-ħobs li llum żgur m'għadniex narahom dawn l-affarijiet, però hemm oġġett li anke lilek interessak minn din il-kollezzjoni. Jina wieħed mill-affarijiet wella u ħafna affarijiet insomma li huma biex ngħidlek insibhom interessanti ħafna. L-ewwel ħaġa għandna uniformi importanti ħafna. Illi hija ta' Royal Artillery, Royal Maritime Artillery. Dik hija uniformi ta' dawk 4,000 illi kienu nġabru mill-Royal Artillery sabiex jgħinu l-konvojs, il-bastimenti ċivili jipproteġu ruhom waqt l-attakki. Dawk kienu jkunu stazzjonati fuq il-bastimenti u kienu jimmenjaw l-istess kanuni li kienu ħafna drabi kienu jkunu qegħdin jiddeliverjaw għal dik l-istation. Dawk ħafna minnhom tilfu ħajjithom sabiex ovvjament nispanna llum qegħdin hawnhekk. Ingawdu l-istil taħja li għanna l-lum u fil-fat ftit li xejn jenat dwarum u għana ħassajna dawn fil-fat għanna nirrapprezentawhom. Konna s-xurtjata ħafna għaliex irnexxielna niksbu dik l-uniformi, dikha ġiet fil-fat minn Irkant il-Kanada, għandna l-informazzjoni kollha, kien Ingliż wara l-gwerra kien mar il-Kanada, ovvjament dak kien kollox. Però dan għamel xi disa' konvojs lejn Malta, ġifieri għandna dik l-informazzjoni kollha. Barra dak hawn ħafna affarijiet oħra nżomma, jiġifieri nista' nibqa' sejjer. Ma nispiċċawx, jiena għalhekk nissuġġerixxi ħafna lit-telespettaturi tagħna li qed jaraw dan il-programm l-Irkant. Kważi kważi ħafna drabi jgħidulek isma' l-adrenalina toqgħod l-Irkant, il-prezzijiet kemm imorru, però dawk l-oġġetti kollha għandhom storja sinifikanti ħafna. U mużewijiet bħal dan naf li wirt artna tagħmlu ħafna xogħol bħala fondazzjoni huwa ta' preġju anke li tiġu hawnhekk bil-familji tagħkom u taraw xejn minn xi xaddew in-nannit u l-buż-nannit tagħna. Mario, jiena naf li għandek proġetti oħrajn għaddejjin, forsi semjomna fuqha li dak li jkun jieħu aktar interess fuq dan il-kun. Dis-sena fil-fatt hija sena eċċitanti ħafna għall-Fondazzjoni Wirt Artna. Illa għaliex l-ewwel ħaġa se nkunu qegħdin nikkonkludu il-proġett kbir li għandna l-belt illi ser jara l-ftuħ miġdid tal-War Headquarters li hemm taħt il-barrakka. Barra minn hekk se jkun ukoll is-sena meta ħajkolna wkoll niftħu l-Mużew ta' Saluting Battery, li huwa mużew interessantissimu u se jitratta suġġetti li normalment aħna f'dan il-pajjiż ma nagħmlux dorjen bihom. Però wkoll se naraw il-ftuħ tal-batterija tal-Mistra għal pubbliku wkoll fil-fatt din arrestawrajnija is-sena l-oħra u sa tkun pratikament l-istad din is-sena wkoll. Iktar minn hekk għandna wkoll xogħol kbir il-Forti Rinella, fil-fatt se niftħu il-barrik blok kompletament bħala mużew ġdid iddedikat lil ħajja tas-suldat Vittorjan ġewwa Malta. Qabel hawnhekk però xorta interessanti. U jekk jifdal ħin, se nibdew nagħmlu wkoll xi ħaġa fuq it-Torri ta' Sant Tumas illi jinsab ġewwa Witinajn. Dak għad destinat illi jsir mużew dwar il-piraterija. Sewwa? Il-corsering. Li ovvjament Malta kienet affettwata ħafna. U hu nbena speċifikament sabiex jipproteġi il-bajja ta' Witinajn u bajja ta' Sant Tumas propju kontra l-inżur tal-furbani ġewwa Malta.
Mario, grazzi ħafna li grazzi ħafna l-fondazzjoni nittama li anka permezz ta' dawn il-features it-telespettaturi tagħna japprezzaw ħafna iktar ix-xogħol tagħkom u xejn ma ngħidilkom bħalma tagħmlu s-soltu jekk intom għandkom dak l-oġġett forsi iwrittuh li ma tantx fih sinifikat għalikom għandu x'jaqsam ma' dawn il-mużewijiet fiċċu lill-fondazzjonijiet bħal Wirt Artna ilha li żgur jistmawhom ħafna iktar ikunu għad-dispożizzjoni tal-poplu Malti u hawnx ikollu anke dawk barranin. Mario, grazzi ħafna. Jina nittama li b'din l-informazzjoni ħeġġiġnikom naqra aktar biex tieħdu interess f'din il-kollezzjoni privata wkoll. Għandi miegħi lill-irkantatur Pierre Grecpillow li se jkellimna dwar dan l-arloġġ partikolari. Pierre, arloġġ li mhux soltu rajna bħalu għaliex ħafna drabi jkunu iktar klassiċi u x'hekk. Ekku dan huwa arloġġ partikolari ħafna anke l-mekkaniżmu tiegħu tista' tgħid huwa. Għandu mekkaniżmu interessanti ħafna u arloġġ Ġermaniż ta' nofs is-seklu 18. Għandu l-mekkaniżmu tiegħu dan huwa arloġġ li jdoq kull kwarta, kull nofs sija u kull sija u għandu wkoll tista' ddawwarlu bil-muftiħ tiegħu biex eżempju bil-lejl dak li jkun qed jorqod jew ikun qed jisriħ l-arloġġ ma jinstema' xidoq. Tifhem imma mbagħad eżempju jridu jkunu jafu x'ħenu. F'każ qabel ma kienx hawn tista' tgħid il-kmamar jixħallu bħallum u jkun hemm idlam jkun ikun jafu x'ħenu kienu jiġbdulu għaw din il- x'tagħmel tiġbida u tkun taf eżatt ikun jafu il-ħin. Il-ħin bid-daq tiegħu tkun tista' tgħod ikun jafu l-ħin eżattament. Ħafna drabi l-antiki jkunu jagħmluha mal-arloġġi tal-knejjes din jgħoddu kemm il-darba ddoq ċertu qampiena. Għadhom illum stess, illum jiena jien maħal balzan u l-arloġġ tal-Knisja tagħna, I mean idoq u tkun taf eżattament il-ħin. Dan huwa arloġġ il-magna tiegħu hija il-kaxxa forsi mhix daqshekk klassika kif qatt inti biss però il-makkinizmu u arloġġ tipiku Ġermanista nofs is-seklu 18. Ħafna drabi Pierre konna naraw il-luċuħ tal-arloġġi skuri u n-numri ċari jew inkella naraw in-numri Roman numbers u jkunu bil-blu. Dan huwa partikolari il-fatt li qed naraw il-numri. Meta jkunu Roman numerals dik ħafna minnhom issibhom f'arloġġi Franċiżi, biss però arloġġi Ingliżi, arloġġi Ġermaniżi ħafna minnhom ikunu bin-numbers. Kif nafuhom aħna? Il-prezz ta' dan l-arloġġ minn fejn jitla? Il-prezz ta' dan l-arloġġ għandu jibda bejn 1500 u 2000 euro. Ġieli kellna dan it-tip fej ġabu iktar minn 4000 euro u anke fuq iktar minn 8000 euro. Jiddependi ovvjament, jiddependi skont l-arloġġ. Apparti dan l-arloġġ, hemm xi trend ta' kif imorru l-arloġġi li ma' għamla tkun l-iktar favorita mal-kollezzjonisti? Dik hija gosti, kull kollezzjonist għandu l-gosti u għandu tista' tgħid ikun jippreferi perjodu minn ieħor jew tista' tgħid pajjiż minn ieħor. M'hemm l-ebda trend skont il-kollezzjonist x'ikun qiegħed tista' tgħid jirriċerka u jġamma. Ħafna drabi naraw anke ċertu figuri f'arloġġi oħrajn bħal anġli, eċetera. Dan pjuttost huwa sempliċi ħafna. Eżatt, għax aħna l-Maltin iktar forsi joġbu n-orloġġi ta' stil Franċiż, qed tifhem arloġġi Ingliżi Franċiżi dak ikunu blormol u affarijiet. Iktar elaborati, dan huwa aktar sempliċi. Però għandu wkoll il-kelmiet bil-Ġermaniż u allura jindika aktar milli ma' pajjiż qed imur. Dawk kollha dilettanti tal-arloġġi tajjeb li ma titilfux l-irkant tal-lum. Lot 1102, a large late 18th century Italian fine solid silver, weight 1800 grams, 2000 euro, 2200. 2200 once, 2004. 2400 once, 2006. Once, twice, the turn the last time, 2600 euro. Lot 1106, Filippo Vassallo, the Royal Navy, for 1,700 euro, 1,700 once, 1,700 twice, the third last time, 1,700 euro. Lot 1111, 18th century version of the Rosary oil on canvas in period frame. 5,000 euro. 5,000 once.
5,000 twice, 5,500 once, twice, the third and last time, 5,500 euro. Lot 1116, it's a mid-18th century German bracket clock, 2,000 euro, 2,000 once, 2,000 twice, the third and last time, 2,000 euro. Lot 1132, 1706, 1798, for 8,000 euro, 8,500. 8,500 once, 9,000. 9,000 once, 9,500. 10,000. 10,000 once, 10,000 twice, 11,000. 11,000 once, 12,000. 12,000 once, 12,000 twice, the third and last time, 12,000 euro. Lot 1137, it's a 17th century Maltese chestnut knee-hole bureau bookcase on bum feet, 12,000 euro. 12,000 once, 12,000 twice, the third and last time, 12,000 euro. Lot 1160, a 19th century embossed silver frame, 80 euro, 90, 100. 100 euro once, 110, 120, 130. Once, 140, 150, 160. Once, twice, the third and last time, 160 euro. Lot 1163, John Martin Borge, 1953 Grand Harbor signed, 30 euro, 35, 40, 45, 50, 50 euro, 60, 61, 70, 80, 90, 100, 100 once, 100 twice, the third and last time, 100 euro. Meta naraw ħafna mill-pitturi l-antiki ħafna drabi kollhom uħud minnhom frame sostanzjali kbir mhux ħażin. Meta niġu għar-restawr forsi pittura li nxtrat mingħajr il-frame tagħha u klient ikun jixtieq li jżidilha frame. Inti ta' parir li bniedem xtara pittura mingħajr frame jagħmilha frame? Ħanibdew minn hemm. Iva, il-preżenza tal-pittura, il-frame jisu l-ibbisa. Ara, l-ewwel ħaġa hemm il-gosti tal-persuna, però hemm ukoll il-perjodu, jiġifieri il-pittura għandha l-perjodu ta' meta saret. Tajjeb, issa fl-istess perjodu ta' meta saret il-pittura kienu qed isiru l-frames, jiġifieri għaw esperti fuq frames biss jistudjaw it-tip ta' frames li kienu jsiru. U allura il-frame irid jaqbel mal-pittura. Mela din hija xi ħaġa kruċjali li inti tkun taf l-annu li saret il-pittura tiegħek biex il-frame ikun ta' dak il-perjodu, at least id-disin tiegħu. Ekku, jiġifieri inti hemm perjodu differenti. Hemm frames li huma sempliċi, hemm frames li għandhom iktar elaborati, għandhom carving, ħafna iktar carving ġo fih, hemm frames li huma deb kollha, hemm frames li għandhom deb u għandhom iswed jew affarijiet hemm frames li huma tal-ebbun u hemm ħafna frames differenti. Però il-perjodi ovvjament jiddeterminaw x'innu x'tip ta' frame suppost tuża inti. Però meta inti għandek inna forsi d-dar tiegħek hija klassika. Xort għandek tqabbel il-frame mal-pittura partikolari jew mal-kumplamenta kif tidher il-kamra? Ara, l-opinjoni tagħna meta nagħtu opinjoni fuq xi frame għandu jintuża, normalment tkun
li taqbel mal-inkwadru. Mal-pittura n-nifisa. Eżatt, mal-pittura, mux mal-bqija. Però, inti tista taħzel jinnaf, per eżempju... Tista s-bilanċ. Eżatt, jiġifir taħzel frame li huwa disin tiegħu huwa taż-żmien li jikkomplementa l-pittura. Però, imbagħad il-finish tiegħu jkun daqsxejn differenti. Paul, uħud iġibulek pitturi mingħajr il-frame tagħhom. Ġifieri din kważi kważi rajnija kemm-il darba fix-xogħlijiet li tkunu qed tagħmlu intom u qablijiena klijenta u ngħidlek isma' Paul issuġġerili frame li għandu xi qasam ma' dan. Apparti l-annu tiegħu tagħti każ il-materjali issa tax ta' tuża. L-injam l-iktar li nużaw huwa injam tal-abjad, jiġifieri huwa kważi l-iktar ħafif. L-iktar injam huwa ħafif, l-iktar injam anke huwa available u li ma jqumx ħafna flus. Jiġifieri jekk inti tara l-inkwadri, il-frames antiki, ħafna minnu l-injam kien ikun injam riċiklat. Jiġifieri u jimmodifikaw u ġieli anke injam differenti. Għax inti pereżempju meta nieħdu dan għandu biċċi differenti mamolin għandek din saret għalija, il-biċċa ta' wisfel saret għalija u għaw biċċa oħra li saret għalija. Allura jaf l-antik kien ikun hemm tipi differenti ta' njam. Id-differenza li tagħmel ftit hija id-differenza meta niġu li rridu niskolpu. Jiġifieri nagħmlu fil-frame għalissa. Eżatt, irridu nagħmlu disin, pereżempju bħal dan. U allura rridu nużaw injam li iħallik tikkarvjaħ, per eżempju dan it-tip ta' njam billi għandu il-vina tiegħu hija kważi inqalgħu l-iskalt ta' hija ħoxna ma jtikx wisq hija ngħidu liberta li tikkarvja tajjeb. Fil-fatt injam bħal dan meta tiskolpixxi anke d-daqqa tal-iskarpell kważi tiġi sabiħa. Da dejjem jibqa' hekk ġieli jkun iktar raff minn daqshekk, jiġifieri jkun iktar krud, u mbagħad inti irrid tittamillu l-ġips fuq u dak il-ġips li joħroġ il-forma iktar pulita u iktar lixxa. Tifhem jiġifieri dak huwa. Tax-xogħol tagħmluh intom stess, Paul? Eh, aħna. Jew ikollok nispeċjalizzati li jiskolpixxu fl-injam. Aħna għandna persuna li jieħseb l-injam kollu li nagħmlu. Jiġifieri r-restawr ta' għamara sa' frames u sa' wkoll skultura. Mbagħad aħna nibnu l-ġips fuqu il-bolo niggildjaw jew nisbuh skont ma jkun irrid il-klijent jew titlob dik il-pittura partikolari. Eżatt. Tkellimna fuq pitturi antiki, forsi rridu naħsbu wkoll fuq pitturi aktar moderni, llum iktar qed imur fuq il-lix. Kważi kważi dan jissejjaħ box frame qed ngħid. Ekku, ekku. Fil-verità aħna l-lan tagħna huwa li meta jiġi klijent tagħna, jiġri aħna restawr meta nagħmlu restawr tal-pitturi, mhux restawr tal-pitturi jiġri barokki jew klassiki, imma anke anke f'dan il-programm rajna pitturi ta' Spri Barte u oħrajn. Ekku, jiġifieri dawk il-pitturi mhux se tiggildjhom u timbornihom biex jiġu dana, però hemm frames li ġieli nagħmlu ma' pitturi moderni li jkunu ukoll jagħtu dehra tajba, jikkomplementaw il-pittura. Però waħda mill-trends riċenti huwa li jsir dan it-tip ta' box frame. U allura aħna nippruvaw naqdu l-klijent dan. Ma dan qisu għandu kwadru fieħor, Paul. Eħe, dan li għamlulu l dan partikolari għandu qisu dak li ngħidulu passpartu. Is-soltu l-passpartu tkun tal-karti, f'dan il-każ billi l-pittura hija pittura tat-tila u mhux se jkollha ħġieġa u dana allura għandha passpartu tal-injam. Qabel nikkonkludu din l-intervista, xtaqt li tenfasizza wkoll għax ħafna drabi rajna ħsarat fuq pitturi li tkellimt fuqhom inti stess li ħsarat sfortunatament li jkunu ġraw bil-frames. Ekku. Kif tassigura li frame ġdid mhux qed jagħti issa problemi ħafna fis-snin li ġejjin fuq il-pittura? Ara, kif dejjem għadna, il-problema tal-frames huwa meta ma jħallux l-oġġett li qed jifrejmjaw fil-libertà. Jiġifieri li jkun stret ħafna, li jkun li l-pittura kważi tidħol skaxxat. Jiġifieri huwa importanti li tħalli dik il-libertà biex bl-atmosfera jekk ikun hemm bżonn jiċċaqlaq, il-pittura tista' tiċċaqlaq. Jew inkella pereżempju ġieli fil-modern ħafna minnhom insibu fuq il-boards, fuq il-foam boards. U dawn ukoll jiċċaqalqu ħafna bl-umdità
u bil-differenzi fit-temperatura. U allura huwa importanti li inti twaħħalhom imma tħalli tħallihom fil-liberta li jista' jiċċaqla. Għalhekk min jagħmel frame tajjeb ukoll jew mur għand framemaker professjonali jew meta jkun qed isir ix-xogħol għandkom isir hawnhekk. Paul, jiena nirringrazzjak, kienet naħseb informazzjoni utla ħafna dak li jkun tajjeb li kull ma jikkumplimenta l-pittura tiegħu ma jkunx qed jagħmel ħsara għaliex huwa telf ta' flus fuq kollox hawnhekk intefqu f'ħafna ħafna flus, kulħadd f'dan il-programm jirrimarka kemm ċertu pittura jġibu flus u hija dnub meta tagħmel frame u tkun qed tħassar dak il-valur li tista' ġġib pittura. Fil-professjoni tar-restawr u tal-konservazzjoni huwa meqjus sagrileġġ kbir dak li sar fl-Eġittu wara li parti ewlenija mill-maskra tal-wiċċ tal-aktar farawni magħruf Tutankhamun twaħlet b'kollha wara li ħaddiem li jnadda fil-mużew laqgħa ta' biżball u din tqaċċtet. Il-maskra li għandha 3,300 sena ġarbet ħsarat permanenti wara li ddaqna b'lewn kaħlani u debi tqaċċtet hekk kif il-maskra kienet għal wiri fil-Mużew Eġizzjan fil-Kajr. Qed jingħad li dan l-inċident seħħ f'Ottubru li għadda u baġla kbira biex il-maskra tibqa' għal wiri saret it-tiswija billi l-biċċa mqaċċta twaħlet permezz ta' super glue. Dan minflok ma tieħdet f'laboratorju biex isir proċess ta' restawr professjonali. Fuq din il-maskra komplew isiru aktar interventi li huma xejn mixtieqa. Hekk kif il-kollha nixfet, wieħed mill-impjegati tal-mużew għamel tentattiv ieħor din id-darba li jneħħiha bil-konsegwenza li giref partijiet oħra mill-maskra. Is-sejba ta' din il-maskra kienet instabet minn arkeoloġisti Ingliżi fl-1922 u kienet għanqlet interess kbir dinji fil-qasam tal-arkeoloġija. Issa b'dak li ġara, bħalma jgħid il-Malti, meta traqqa l-pannu bil-qara aħmar isir sagrileġġ u hekk ġara fl-Eġittu. Paul, għadna kemm smajna din l-istorja li xxokkjat id-dinja, speċjalment il dawk kollha li huma dilettanti tal-antikitajiet, dilettanti tal-mużewijiet u anke min jaf l-istorja tad-dinja. Din il-biċċa xogħol li ġrat fuq din il-maskra ta' Tutankhamun. Lilek bħala restawratur l-ewwel reazzjoni tiegħek. Ifhem, sfortunatament dawn l-affarijiet u dawn l-inċidenti jiġru u ma naħsibx hija l-unika inċident li sar. Għamlet ħoss sa x'kienet fuq x'kienet. Ekku. Jiġifieri imma sfortunatament f'ħafna mużewijiet nistgħu ngħidu Malta ħafna knejjes li anke alright il-valur tagħhom m'għandux jaqsam xejn, però għal Malta huma valur importanti. U affarijiet li jiġru, però ir-raġuni li jiġru wkoll hija il-fatt li min kien qed jaħdem f'dawn il-mużewijiet ma jkunux ġew malma eżattament jekk jiġi inċident suppost isir. Ġifieri dik hija problema u dik hija importanti li meta inti kollok mużew fejn għandek nies li bħal da kien kline forsi ma jifhimx fl-oġġett, ma jafhimx fil-valur. U għam li għamel dak li għamel għax beża wkoll. Fil-verità, jekk inti tpoġġi lilek innifsek fiż-żarbun tiegħu, probabbli kulħadd kien jagħmel hekk. Għax jekk inti ma tafx fuq xi xed qed tagħmel, huwa kisser xi ħaġa. Issa kellu stat ta' paniku. L-unika ħaġa li wieħed jiġi f'moħħu huwa inwaħħalha lura u ma ġara xejn. Il-problema hija dik u għalhekk aħna dejjem meta ġieli tkellimna fuq ir-reversibilità tal-materjal li nużaw. Huwa ħafna importanti u aħna rajna jiena bħala restawratur rajt ħafna oġġetti li ġew irrestawrati ħażin li jkun ħafna diffiċli biex nerġgħu inneħħu dak li sar u nirranġaw. Meta sewwi b'dawn il-materjali li ma tistax iġibhom lura prattikament, aħjar ħallejtam kisser l-oġġett. Ekku. Jiġifieri aħna pereżempju ħafna drabi fejn ikun hemm materjali li mhuwiex reversibbli, ġieli ngħidu isma' m'hemmx tagħmel ħajkonna nħalluha hekk kif inhi l-ewwel ħaġa biex ma ssirx sara addizzjonali. It-tieni ħaġa jista' jkun li fil-futur nivvintaw sistemi fejn nistgħu nirreversjaw dak it-trattament mingħajr ma nagħmlu ħsara.
F'dal każ partikolari, ma' Paul, din il-kollha l-intużat tal-għaġla. Inti ma' li konnat nitkellmu għad li għamel iktar ħsara għaliex dan ma taqilgħu b'xejn. Ekku, jiena mill- Apparti li waħħala ħażin ukoll. Mill-ftit li qrajt il-kollha l-intużat kienet kollha li ngħidulha epoxy resin. Issa dan l-epoxy huwa jagħmel chemical reaction, jiġifieri inti kollok hardener u jkollok parti oħra fejn taqadhom għal xulxin u jagħmel chemical reaction. U l-chemical reaction li jagħmel hija f'saħħitha ħafna. U jiddependi l-oġġett li tkun qed twaħħal ukoll, però aħna ġieli għamilna testijiet fuq affarijiet li meta tipprova tara il-breakage jekk isir minn l-istess crack jew toħroġ ħaġa ġdida, crack ġdida, normalment jinkiser minn parti ġdida, mhux minn fenaqat. U fil-fatt fi programmi oħrajn dejjem għadna pereżempju meta niġu biex insewu ċeramika aħna li l-importanti li l-bond li aħna nagħmlu tkun inqas f'saħħitha mill-oġġett. Biex jekk jerġa' jiġi xi ħaġa, il-ħsara ħad tiġi, il-krekkjatura ħad terġa' ssir mill-istess post li kien hemm. Għax inkella ħad terġa' inti tikkrea parti oħra. F'dan il-każ tal-Eġittu ta' Tutankhamun, m'hemm soluzzjoni ġifieri Paul? Ifhem, is-soluzzjoni jista' jkun hemm soluzzjoni. Wieħed ovvjament irid janalizza eżattament x'inhu l-materjal, kemm x'tip ta' epoxy għax hemm ħafna tipi. Però mhuwiex faċli u sfortunatament jekk ma jsirx analiżi sewwa jista' jagħmel iktar ħsara. Ma nafx jista' jaslu wkoll għal konklużjonijiet li jgħidu sma' għalissa nħallu hekk u fil-futur wil naraw jekk jirnexxinni x'insibu xi ħaġa biex naqalgħuha. Però żgur li jekk wieħed jipprova jisforza li jaqalgħu il-possibilità li tinkiser parti oħra hija kbira. Il-valur issa ta' din il-maskra daqshekk importanti għall-istorja Eġizzjana u anke dinjija. Ma naħsibx li ħajonqos mod drastiku, però ġiet immankata, l-oġġett ġiet immankat. Però sfortunatament oġġett sħiħ dejjem għandu valur ħafna iktar milli oġġett imkisser. Però jekk wieħed jirnexxielu jaqla dan il-kollha u jerġa' jwaħħalha tajjeb, probabbilment wieħed ikun diffiċli biex jinduna fejn ikun ġi restawrat u le. Però il-fatt xorta jibqa' li m'għandix parti sħiħa din issa. Pier, ħaġa interessanti oħra li għandek f'dal irkant hija biċċa xogħol oħra ta' Antonio Shortino. Kważi nħossni fortunata li għandi dil-biċċa ta' arti f'idejja. X'taf tgħidli fuq din? L-din hija biċċa bronz importanti ħafna. Antonio Shortino ma tantx issipa fejt tal-bronz tista' tgħid fuq is-suq. Din hija iffirmata meta huwa mela kien fin-1925 hija Nina Devetlina. Hija tista' tgħid biċċa bronz partikolari ħafna u hija ddettaljata hija kif qed tarrentija hija żgħira kienu saru serjes ta' tlieta minnhom u ħadkun qiegħda inkluża f'dan l-irkant li ħajkollna. X'kien il-perjodu minn xi x'kien għaddej l-istorja tal-artist? Ġifieri din hija datata 1925. Li f'dak il-perjodu Shortino kien għamel diversi affajiet tal-bronz, ma tantx issib minnhom. Tista' tgħid li il-bronzes li għamel Shortino huma kollha dokumentati u tista' anke fuq riċerka di partikolari ġejja minn provenjanza tajba ħafna u għalhekk iddeċidew il-familja li jpoġġuha fuq x'in biex ovvjament tinbih. Fil-fatt ma tantx tara ħafna affarijiet jiġru ta' Shortino jridu jkunu vera partikolari. Pier, ikkurzitatna ħafna il-fatt li jgħu isem ieħor fuq dan il-biċċa bronz huwa Falzon, GP Falzon. Għax dak inti Shortino dejjem kien jagħmel il-ġips, jagħmel il-forma tagħha u mbagħad l-artist jieħu il-bozzetto li jkun għamel f'dak il-każ kien tal-ġips jieħodha għand il-brunżar biex imbagħad il-brunżar ikun jista' jagħmel il-bronz. Fl-irkant din x'istennija hemm għaliha u il-prezz minn fejn ħatibda? Ħatibda b'2000 bejn 2000 u 2500 euro u din għandha ġib prezz verament tajjeb.
Niftakru li f'dan il-programm ukoll rajna biċċa xogħol kbira ta' Antonio Shortino li kienet Speed, forsi din hija ħafna iżgħar, però meta semmi Antonio Shortino tkun qed tissemmi. Speed kienet imbijat 160,000 li ħadwa inxtrat mill-gvern biex tkun tista' tgħid titgawda mill-pubbliku Malti u ovvjament din hija biċċa oħra. Min serna xilu jakwista din il-bicċa arti jizgur li ħajkollu xi ħaġa imprezzabbli fid-dar tiegħu wkoll. Lot 982, Antoine Camilleri 1922-2005, female nude, oil on board, dated 1949, 3,000 euro, 3,000 once, 3,000 twice, the turn the last time, 3,000 euro. ’985, Aldo Mikallef Grimaud, 1925, school, Oviedo de Carona d'Ingle, Portrait of a Lady, in gilt frame, 400 euro, 420, 440, 440 once, 440 twice, the turn the last time, 440 euro. Lot 1012, Anton Calleja, female nude, 100 euro, 100 euro, 110, once, 120, 130, 140, 150, 160, 160 once, 170, 180, 190, 200, 200 once, 200 twice, 220, 240, 240 once, twice, 260, 280. 280 euro, 300, 300 once, twice, the turn the last time, 320, 320 euro, 320 once, twice, 340, 340 once, twice, the turn the last time, 340 euro. Lot 1026, Antonio Shortino, 1879-1947, Nina de Vetlina bronze for 2,200 euro, 2004, 2,400 once, 2006, 2008, 3,000, 3,200, 3,004, 3,400 once, 3,006, 3,008, 4,000. 4,200, 4,004, 4,006, 4,008, 5,000, 5,000 once, 5,500, 6,000, 6,000 once, 6,000 twice, the turn the last time, 6,000 euro. Lot 1039 is the late 18th and 19th century, Maltese bow-fronted, chest of four long dryers, 2,500 euro, 2,500, 2,006, 2,007, 2,700 once, 2,008, 2,009, 2,900 euro, 3,000, 3,000 once, twice, 3,200, 3,004, once, twice, 3,006, 3,600, once, twice, the turn the last time, 3,600 euro. Lot 1084 is a 20th century Maltese silver sugar basin, 200 euro, 220. 240, 260, 280, 300, once, 320, 340, 360, 380, 400, 420, once, twice, the turn the last time, 420 euro. Wow.
Wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor mis-sensiela l-Irkant nittama li f'dan il-programm ukoll tallimtu xi ħaġa ġdida u anke forsi uħud minnkom nistennilkom nostalġija ta' żmien il-gwerra. Jiena nirringrazzjakom talli erġajtu kontu magħna f'dan il-programm aħna niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Dan il-programm twassal lilkom minn Obelisk Auctioneers, Rikup, The Maltese Antiquarian, Fiorita għal-ħwejjeġ ta' Amanda, Butterfly Hair Dressing by Sus Piteri, Xaxa għall-irtok bi prodotti Makeup Studio, grazzi għal Beauty Plus u Times of Malta.